L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajjifraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat bħar-ranċiż. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tanni. Sebħ il-Libanu jingħata lilha, il-ġmil tal-Karmel u ta' Saron. Qatt jaraw is-sebħ tal-mulej, il-ġmil tal-Latana. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-irkubtejn imreda. Ejdu lil dawk b'qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad it-zopp jaqbes bħala żiela, u l-sien l-imbikma jinħal bil-ferħ. Jerġgħu lura l-mifdin tal-mulej u jeħtlu f'Sion jgħidu bil-ferħ, ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u l-għena jiksbu u jgħibu swit il-qalb u l-krib. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ejja mulej ħassalvana. Il-mulej iżomm kentu għal dejjem, jagħmel ħaq lil-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles l-imjasrin. Ejja mulej ħassalvana. Il-mulej jiftaħ għajnejn il-omja. Il-mulej jerfa' lil-milwijin. Il-mulej jħobb lil-ġusti. Il-mulej iħares lil-barranin. Ejja mulej ħassalvana. U jżomm lill-iltim u lill-armla, imma l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Ejja mulej ħassalvana. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, stabru sa ma jasal il-mulej. Ara il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott ta' żiż tal-art sa ma jieħu x-xita bikrija u mwaħra. Stabru intom ukoll. Qawwu qalbkom għax il-miġġa tal-mulej hi fil-qrib. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħala eżempju ta' tbatija u s-sabar ħuti, ħudu il-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi? Jew nistennew lil ħadd ieħor? Ġesu jieġeb u qalilhom: Marru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi ifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lil-foqra. Ħin hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażba tixxejjer mar-riħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel li jibes fin? Dawk li jilbsu fin fil-palazzi ta' Slaten issibhom. Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuqu hemm miktub: Ara jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek
quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna tas-Smewiet huwa akbar minnu. Il-kelma tal-Mulej.